L-awtonomija reġjonali ta' Għawdex għandha tiġi studjata, implementata u imdaħla fil-Kostituzzjoni b'dialogu politiku u trasparenti. Kien dan kliem il-kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozju għal Għawdex Daniel Borċ waqt l-attività feluq il-25 sena minn mindu twaqfet il-Kamra tan-Negozju għal Għawdex. Bil-kap eżekuttiv jappella lil politiċi sabiex ir-reġjonalità ta' Għawdex ma tintużax bħala ballun politiku, fejn appella wkoll sabiex il-qafas reġjonali għal Għawdex jiżgura allokazzjoni finanzjarja sabiex iċ-Chamber u oħrajn bħala f'Għawdex issaħħaħ il-governanza fuq kull livell. F'din l-attività illi għalija kien hemm preżenti wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wassal id-diskors tiegħu wkoll il-President tal-Gozo Business Chamber Michael Galea, illi stqar li Għawdex hija gżira unika illi għandha realtajiet ġeografiċi li jillimitaw ċertu żvilupp ekonomiku, fejn Michael Galea stqar ukoll illi jeħtieġ li Għawdex twessa l-bażi ekonomika tagħha billi tinvesti fis-settur tad-diġitalizzazzjoni, l-ekonomija ħadra u anke l-edukazzjoni. Bil-President taċ-Chamber jisħaq illi jifhem li l-infrastruttura għal dan hija lesta fosthom it-tieni fiber optic bejn il-gżejjer. Iżda wara ddiżappunt tal-fatt illi l-investiment li sar mill-Gvern mhux jilħaq l-iskop tiegħu għaliex fid-Digital Innovation Hub flok qed tintuża minn kumpaniji li huma fis-settur tat-teknoloġija qed tintuża minn entitajiet governattivi. U għatenna li l-awtonomija tagħti lil Għawdex u lil Lawċin l-awtorità meħtieġa sabiex jittieħdu deċiżjonijiet dwar strateġija ekonomika u politika reġjonali. Michael Galea enfasizza wkoll dwar żewġ problemi urġenti li għandhom jiġu indirizzati, dik tal-konnettività bejn il-gżejjer u anke l-isptar ġdid ta' Għawdex. Hawnhekk appella għal rikonoxximent tal-fatt li l-popolazzjoni f'Għawdex żdiedet minħabba l-immigrazzjoni u għalhekk il-bżonn ta' sptar li laħħaq huwa imminenti. Il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar snin joffri numru ta' proposti u jappella għal konnettività aktar effiċjenti bejn Malta u Għawdex, għal sptar ġdid għal Għawdex illi kellu jsir snin ilu u sabiex Għawdex tingħata l-awtonomija illi verament tixraqilha.